Mill-kameras ġewwa River of Love, illum għandna messaġġ speċjali għalikom, messaġġ sabiħ illi ninsab żgur li jinżel qasel kif jgħidu bil-Malti f'qalbkom għax ġej dirett mill-qalb tagħna. U xemm iżjed milli l-kelma tagħna li l-mulej jgħidilna duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Amen. Alleluja. Mela l-aħwa. Darba minnhom kien hemm xieħ. U dan ix-xieħ kien jaf li wasal żmienu biex il-biological clock tek kien jaf li ma fadallux ħafna snin biex jekk joġobkom qalqu hemmhekk, please, u ma nixtieqx nisma' storju nibdew il-kelma u numru reverenza l-kelma tagħna, please. It-tfal kellhom l-iskola tat-tfal jistgħu imorru u nagħlqu daqsxejn bil, please. Mela, kon qed ngħidilkom illi kien hemm xieħ kif jgħidu. U dan ix-xieħ ma tantx kellu ħafna ħbieb. Dan ix-xieħ kien jagħmilha ta' fqir alla volja ħadd ma kien jaf li huwa sinjur. U meta kien fil-villaġġ tiegħu bil-kemm kien hemm 1, 2, 3, 4 li kienu jsellmulu, imma kienu jsellmulu. U tax-xieħ iddeċida li qabel ma jitlaq jagħmel żewġ testamenti. Testament minnhom kiteb fejn jixtieq li s-servizz tal-funeral tiegħu jkun. U t-testament ieħor għamilha ċara għallhom kunu żgur illi dan it-testament jinfetaħ wara li jsir il-funeral tiegħi ġo s-servizz tiegħi. Mela fis-funeral ma tantx kellu nies, għax kif għattilkom ma tantx kienu jkellmu ħafna. U marru dawn l-erba' min-nies biss li kienu jsellmulu. U qegħdin jisimgħu l-service tiegħu tal-ħajja tiegħu, jiċċelebraw il-ħajja tiegħu. U x'in spiċċa servizz, il-pastor li kienet jiċċelebra fetaħ it-tieni testament. U fit-testament kien hemm miktub li l-eredità kollha li kellu li ma kienx ċajta kienet miljuni kien se jħalliha biss lil dawk l-erba' min-nies illi forsi jattendu l-funeral tiegħu. Għajdu li kieku kienu jafu n-nies kemm kellu flus kemm kienu jmorru beħġarhom sawara fil-funeral tiegħu. Imma għaliex kiteb dan? Għaliex dak ix-xieħ kellu l-għarfien. Dak il-xieħ fittex li jaqsam dak kollu li kellu ma' min kien jismah, ma' min kien jirrispettaħ u ma' min kien iħobbu. Ma rridx iħalli l-eredità tiegħu il-whoever kif jgħidu u immaġinaw kemm ferħu dawk l-erba' min-nies meta saru sinjuruni minn fuq tax-xieħ. L-aħwa, illum għandi l-privileġġ li nitkellem magħkom fuq u min hu. Il-mulej konġili f'qalbi biex nagħlilkom xi grazzja sabiħa li nkun nista' ngħaddilkom il-kelma u ngħidilkom u min hu. Għax ħafna drabi il-mulej mill-Antik Testament meta kien jintroduċi lilu nnifsu. Kien jintroduċi lilu nnifsu bħala jien u. Mura jgħidilhom il-Mosè qallu li jien hu. Imma jien hu x'jiġifieri? Meta San Pawlu mar ikellem il-Griegi u jgħidilhom qed nara li intom għandkom hawnhekk diversi statwi ta' Alla li ma tafux. Ħanajdilkom u min hu Alla. U bħalissa tinħossni bħal Pawlu illi f'dan iż-żmien tal-aħħar ta' żminijiet se ngħidilkom u se nagħllimkom in-natura tal-Alla min hi. U ma nibqgħux insejħulu iżjed u jew u min hu. Għax il-mulej irid, tismawni, irid ifakkarna in-natura tiegħu. L-aħwa, il-mulej huwa bħal dak ix-xieħ. Bħal dak ix-xieħ li jrid jaqsam l-eredità kollha tiegħu ma' min iħobbu. Ma rridx jaqsam dak kollu li għandu ma' kulħadd. Alla volja l-pjan oriġinali tiegħu meta ħalaq id-dinja bimħabba kienet li l-ħlejja kollha tad-dinja ikunu miegħu.
u l-eredità tiegħu qed jgħal kulħadd. Imma sfortunatament in-nies tad-dinja u intom tafu bħali li tant invadew lilhom infushom fil-ħażen u n-natura ta' dan Alla tagħna żgur mhijiex ħażen immija opposta mħabba biss. Illi ma setax ikun hemm id-dawl bħal dak ix-xieħ illi jfittex min huma li jirrispettaw biżżejjed li jattendu mhux għall-funeral tiegħu għax Alla ma jmut, imma biex jisimgħu il-kelma tiegħu biħġarhom u jagħmluha, ċek qalilna le, imbirkin dawk li jsimgħu il-kelma tiegħi u jagħmluha. Imma tant huwa astut, tant huwa għaref illi permezz ta' Ġesu Alla urihom li l-ebda bniedem li kien min għalih li se jiddaħlu fis-sunnara mar nexielu. Ħanidilkom kif inhu Alla. Mela l-mulej ispirani li Alla huwa bħal dak ir-raġel li kien huwa bħal dak ir-raġel li kien l-iktar raġel wise fil-pajjiż. Tismawni? L-iktar raġel wise fil-pajjiż. Kien hemm tnejn min-nies, żewġ irġiel. U bdew jikkonfoffaw bejniethom, typical tan-nies, biex iwaqqaf ta' ċajt biex dan ir-raġel għaref li kulħadd fil-pajjiż tant jieħu pjaċir bieħu jmorru għandu għal-pariri, iwaqqaf ċajt u jdaħlu fis-sunnara. U dawn iddeċidu illi jaqbdu għasfur. Qabdu għasfur u marru jħabtu fid-dar tiegħu. Fetħilhom, dar raġel għaref, u qallhom xi tridu. Qallu Sinjur, ġo jdejna għandna għasfur. Issa rriduk taħraf li jint tajdinna dal-għasfur kux mejjed jew ħaj. U dak ta' raġel wise li kien qallhom jekk ngħidilkom li hu ħaj, intom toqtluh issa stess u naqta' ċajt magħkom. Imma jekk ngħidilkom li hu mejjed, ittajruh issa stess. Għallhom allura ngħidilkom x'ngħidilkom jien, l-tweġiba tiegħi ħadd tkun ħażina. Għallhom ma jien minix ser nweġibkom, għax naf it-tir li intom ġejtu bih. Dawn kienu ddiżappuntati u telqu lehem. Mhux taf xejn Ġesu Kristu meta kien qiegħed fit-tentazzjoni u ġie x-xitan biex jgħidlu hemm miktub li l-anġli jiġu għalik biex jerfawk. Jekk inti taqbes
Nafuha dik l-iskrittura le? X'qalu l-mulej? Tistgħu nfittxuha? Ħalli niftaħ in-notex għadni ma ftaħt xejn. U nistgħu nsibuha flimkien. X'qalu Ġesu lix-xitan? Għax ix-xitan huwa tentatur. Mattew 4, vers 7. Ġesu jgħid lill-għadu tiegħu hemm miktub ukoll iġġarrafx lill-mulej Alla tiegħek. U għaliex qed nikkwota din l-iskrittura? Għax il-bulijiet ta' nies li jeżistu fid-dinja li ma jafuhx l-Alla, li ma jarfuhx u li jiżżuffjettaw bih u bina kull minut Alla, hekk jagħmlu. Bħal madni niftakar li sfortunatament il-ġimgħa l-oħra morna niklu ma' koppja li qiegħda hawnhekk bħalissa tismana u x'inkielna ikel tajjeb. Fl-aħħar kien hemm dan ir-raġel fir-restorant, da raġel veru fir-restorant. U lilu il-pastor għalinna, narakom ta' naraħ il-pastor ta' fuq il-television, naf minn inkom ta' naf li xandru l-Evangelu, naf minn inti. Għallu il-pastor, u jiva għallu, jina naf, kollox naf ta' li jettaj kollox naf. Għatlu x'taf, senjur. Għalli naf li jien li ħajdaħħalni ta' se jdaħħalni għalli li fis-sema ta' żgur semmu l-ġenna żgur hekk għalli. Għatlu żgur għalli. Għatlu kif taf żgur? Għalli għaliex jien nagħmel ħafna karità. Daqskemm nagħmel karità jien għalli f'Malta kollha mawħat. Wow, għatlu, proset. Kont se ngħidlu impressjoni 4 min-nies. Għalli, għalek ħajdaħħalni, għax jien, raġa beda jien, u żgur. Għatlu, inti taf, mister, illi aħna salvati biss bil-grazzja ta' dak li Kristu għamel għalina fuq is-salib u mhux b'minna. X'jiġifieri għalli, u dik it-bissima li kellu f'daqqa waħda taf kif is-serja. Għalli tgħidlix li ma jdaħħalniex bil-karità li għamilt? Għatlu trid tkun taf il-verità. Għatlu għax min iħobb jgħid il-verità. Iva għalli. Għatlu l-verità hi li jekk inti mhux se taċċetta lil Ġesu Kristu bħala is-Sid tiegħek u s-Salvatur tiegħek u taċċetta dak li jagħmel hu fuq is-salib għalik, għatlu x'int tmur qudiemu mhux hu ħajjibatek l-infern, int ħatitfa' lilek innifsek. X'inhu għalli se taħsidru għalli mela Alla tiegħek, skużawni l-kelma ma se ngħidha kif qalili. Mhux ġust għalli Alla tiegħek mhux raġel. Hekk. Għatlu għaliex mhux raġel? Għalli għax jien u se jerġa' jibda jiftaħar bih innifsu. U dak il-ħin għat mamma mia. Dan ir-raġel tipiku forsi qed jismani bħalissa. Tajnih il-weda ta' Kristu. Gordinatlu mur ġibu mill-karozza. Tajniulu biex u jaraf it-triq ta' salvazzjoni. Għax min huwa Alla tagħna? Alla tagħna huwa dak li batinna l-iktar għażiż f'qalbu biex jisalvana, nafu li hu s-Salvatur u mingħajru m'għandniex ċans. U ftakar dak il-ħin. Fuq dawk in-nies li jiena qrajt bħalma qrajtu naħseb ħafna minnkom intom. Fir-revelazzjoni tal-infern dak il-ktieb ara kemm inna nqasmuh u naqraw. Kemm kien hemm nies jidawru lil-mulej tal-li skontuma bagħthom fl-abissi tal-infern. Baqgħu sissa ma jarfux li kien tort tagħhom u jwaħlu fih minflok granfaw miegħu fil-ħajja. U għalhekk għattilkom l-aħwa li l-mulej mhux ġej bħalma rajna hawnhekk. He's coming for us. Għal kulħadd. Imma se jiġi għal dawk kollha li jisimgħu il-kelma tiegħu, jagħmluha, jixxenqu għaliha, jarawha bħala l-ħalib
tal-ħajja li mingħajra il-baby mingħajra li ma jistax jgħix. U narfu li hu il-ħajja. Mingħajr Kristu m'għandniex ħajja. Minu? Mela l-mulej tagħna tgħidilna għalli fakkarhom min jien li huwa Sinjur. Mhux bis-Sinjur fil-finanzi għax għandu d-dinja kollha u kull ma fiha. Tu huwa għaref għax rajna permezz tal-Ibnu Ġesu Kristu li l-erf tiegħu kien jispikka fuq in-nies tant li lanqas biss kienu jgħidulu kelma oħra. Kienu jdaħlu rashom l-isfel u jitilqu lem meta jitrikja oħrajna bl-eżempju tal-Ċesri, il-Ċesri ta' Ċesri u bl-eżempji l-oħrajn. Il-mulej kollha jgħidilna li jiena Alla twajjeb għax kieku minix twajjeb u nħobbkom ma tajtkomx l-aħjar. U qed jgħidilna wkoll li permezz ta' Ġesu u il-ħajja. Il-ħajja ta' din-dinja kellha tkun il-ħajja eterna, mhux ħajja temporanja kif qegħdin ngħixu issa. Il-ħajja li qegħdin ngħixu issa tafu għaliex ma ngħixuhiex fil-kuntentizza kif Alla oriġinarjament ħalaq id-dinja li għandha tkun. Għax in-nies tad-dinja u anke ċerta Kristjani l-aħwa mingħajr Alla ikunu imdejqin. Tara d-dinja kulħadd bid-depression. Ġieli għattilkom li l-ikbar spiża tal-gvern fil-pilloli mediċi huma bil-pilloli tad-depressjoni. Għaliex id-dinja kollha mdejqin? Għaliex il-maġġor parti tad-dinja jħossu dak il-vojt fil-qalb tagħhom li jridu jimlew b'xi ħaġa? Għax l-Alla ma jafuhx, u l-Alla ma esperjenzawx, u l-Alla ma rfuhx. Uħud minnhom jew jaħsbu li ma jeżistix, jew uħud minnhom jaħsbu li huwa Alla mhux raġel kif għattilkom jew kattiv. Mentri jekk aħna narfu min hu Alla veru, ma nistgħux ma ninżlux għal kubtejna u nirringrazzjaw għal dejjem meta nifhmu li Alla tagħna li jien hu meta ħalaq id-dinja kienet joħloq il-kwiekeb, ix-xemx, il-qamar, is-sema u l-art. U qed jifraħ jikkrehom għalik, jikkrehom għalija, jikkrehom bina f'moħħu. Għax Alla tagħna ma rridx joqgħod waħdu. Bħal aħna ħafna drabi nfittxu li konna familja biex ma nkunux waħedna. U nkunu nixtiequ li naqsmu il-ferħ tagħna u l-ġid tagħna ma' wliedna u mal-aħwa. Dik is-sensazzjoni ġejja minn Alla nnifsu. Għax il-fatt li aħna di natura nixtiequ naqsmu il-ferħ tagħna u l-ħajja tagħna ma' ħaddieħor hija n-natura tagħna. U hija rigal. Il-ħajja hija rigal. Però dan ir-rigal tal-ħajja lil mulej Alla tagħna u rina triq kif ikonna l-ħajja ta' dejjem mhux biss temporanja għal din-dinja biss. In-nies ramewa. Bħal meta għandek tifel żgħir l-aħwa illi tagħtih djamant fil-mammudija u dak ma jafx x'tajtu. Ma jistax japprezzah. Irid jikber biex jgħid wow, x'rigal tani dan. U hekk ukoll aħna rridu nikbru fil-maturità tagħna, fil-kelma tagħna biex inkunu nistgħu napprezzaw dak li Alla għamel magħna. Isem il-mulej tagħna huwa imħabba. Imħabba biss. Kieku mhux imħabba jgħid ejjew nikkreaw il-bniedem ġbija tagħna għal Ġesu. Normalment il-bniedem x'jagħmel meta jkollu xi ħaġa sabiħa, jekk ikun jaf jikkrea xi ħaġa oħra mhux jikkrea xi ħaġa oħra bħal eżatt. U jibda jagħti għal ħadd ieħor għax kun trid iżomm għalik kun xi ħaġa prezzjuża, xi ħaġa unika biex tajt tara x'għandi.
Imma Alla tagħna tantu Alla twajjeb, tantu Alla li jaf jaqsam mal-oħrajn, illi dak kollu li kien hu krea il-bniedem biex ikun bħalu, biex flimkien miegħu ikollhom il-ħajja ta' dejjem. U qal ukoll lil dan Adam mhux sew li nħalleh waħdu. Ejja nikkrealu li l-Eva tkun kumpanja tiegħu. U min jaf lil Alla veru, fl-imħabba tiegħu veru jaf. Illi il-mulej tagħna ħalaq lir-raġel għall-mara u l-mara l-raġel, u minu Kristjan veru min jaf il-Alla, il-mara tirrispetta r-raġel tagħha minn qalba. Li anke jekk ikun il-kelma tal-letturina tagħtik aħrax, hekk għalilna l-mulej, anke jekk ikunu tagħtik ħorox għax hawn nisa miż-żewġ irġiel li mhumiex tagħna, hawn nisa miż-żewġ irġiel li huma tagħna ma huma xorta ibsin femilhom u fin-natura għax jiddependi anke mit-trobbija li wieħed ikun kellu jew jiddependi anke mill-aġir tan-natura personali. Il-mulej għalilna lilna nisa u ngħidilkom il-irġiex għalilna wkoll li jekk intom veru tiegħi li r-raġel tiegħek tħobbu u tirrispettah bħalma ħabbejtek jien. Against all odds. Allura kif infissruhom is-separazzjonijiet? Il-mulej għallek għamel xagħmel tittaħfirlu. Anka jekk marlek ma' mara oħra iva u wera dispjaċir. Tittaħfirlu. X'qalla lill-mara li tittaħfirlu, però x'qal lir-raġel. Min saqajja dan. Lill-mara ma kreajiex biex ir-raġel ikun jista' jiddomina u jaħkimha. Alla lir-raġel għallu u rih lill-mara mhijiex kreata minn rasu. Mela l-mara m'għandix tiddomina lir-raġel tagħha bemila, imma lill-Alla għarfu li hu ħalaq lill-mara mill-kustilja ta' Adam, mill-ġenb. Li dal-ġenb u l-kustilja huwa aktar viċin il-qalb mill-moħħ u saqaj. Mela dan ifisser li jekk krea lill-mara minn viċin il-qalb ta' Adam, ifisser li l-imħabba li Alla ried li l-raġel juri lill-mara bħalma tiegħu tkun mill-qalb, bi protezzjoni, għax Alla tagħna jipproteġina minn kull deni u nafu kemm nikklejmjaw Psalm 91 kull darba lilna li għandna lilu taħt il-kentaroli kemm jipproteġina. Il-mulej jrid li r-raġel jipproteġi l-mara u ma jħallix tibki bix-xewqa tagħha. Għaliex il-mulej tagħna min hu? Huwa Alla li jara. The God who sees. U waqt li kont qiegħda waħdi miegħu fil-5 ta' filgħodu nitkellem miegħu bħala mara, il-mulej tagħni lil Ħagar. Għal min ma jafx, Ħagar kienet is-seftura ta' Sara, il-mara ta' Abram. Intom tafru bħali li Sara ma setax ikollha tfal. U din Ħagar kienet mara ta' eżempju. Għax għalkemm kienet is-seftura tagħha ma li s-sinjura tagħha li kienet tajtilha sidi kienet toġobha f'kollox. Kienet tippliżja f'kollox. Minkejja li trattament tas-sinjura tagħha Lea ma kienx eżemplari. U intom tafu bħali li b'Ħagar kienet mara li saħansitra qobdiet biex Sara ikollha tfal u tagħtiha wild Ħagar. Ma nafx kif għamlet batita ma' żewġ għax ma nifhimhomx dawn l-affarijiet, però din il-seftura aċċettat li tmur ma' Abram biex ikollha wild ħalli tjula u din il-mara
trabbieħ daqs li kieku kien tagħha. Setat tagħmel aħjar Ħagar minn hekk. F'dak iż-żmien is-sefturi u l-iskjavi jridu joqogħdu għal kollox. Ma kellhomx identità tagħhom. Però intom tafu bħali li sara minn fuq il-grazzi. Meta mbagħad dan it-tifel semmitu Ixmael u bdiet tgħira l-Ħagar għax hi m'għandix tfal u dik tagħtu tifel iż-żewġ x'għamlet? Irrabjat. Għannuni l-għu nishtiq naqraħħomkom kollha l-iskritturi, imma naħseb jekk naqralkom kollox, aqqas il-lestum sal-ġimgħa d-dieħla dal qed ngħidilkom morru ffittxuhom. Qed nitkellem l-istorja mill-Ġenesi. Okay? Bħalissa ffittxuha l-istorja ta' Ħagar u anke ta' Sara. X'għamlet ilha Sara l-Ħagar? Keċċita. Għaltu l-rabba keċċiju, keċċi fid-deżert. Bil-ġuħ u ħallita. U dak il-ħin li kont qiegħda mal-mulej u kellimni fuq in-natura kif ir-raġel li titratta lil-mara tani Ħagar biex jurini li hawn irġiel anke fil-Knisja mhux qed nitkellem fid-dinja biss li anke jekk il-mara tagħhom tħobbhom tistmhom għax ikunu Kristjani veru bil-fors bil-mħabba ta' Kristu xi kellha ma tagħmilix. Huma minn fuq il-grazzi u minn fuq li l-mara biċċet minnhom tajtilhom sejdi u toġobhom f'kollox, jirriġettawha, jirrifittawha, jitrattawha ħażin, jabbużawha, iħalluha tibki u daw minn għalihom huma Kristjani. Imma l-mulewrieni mura jgħidilhom li Alla li nara kollox. U kulħadd ħajjieħu il-ħaqq ta' emilu. U wrini bħal memmitu fil-kelma li bħalma lil Ħagar ma ħallijiex waħedha. Għax meta kienet qiegħda fid-deżert batilha l-anġlu. Hekk ukoll jekk aħna noġbu l-żwieġna il-miżżewġin u jekk aħna noġbu lil-mulej f'kollox forsi maħniex miżżewġin. Il-mulej hemmhekk veru jibatlek l-għajnuna. U ħafna nies jgħiduli ma lili kif ma tanix għajnuna fil-mument li kellek bżonn. Tista' issaqsi ftit lilek innifsek inti kintix veru ta' Alla. Għax il-kelma ta' Alla kif rajna hawnhekk f'din il-kanzunetta Covenant Keeping God hija patt. U l-patt li l-mulej Alla fl-Antik Testament għamel ma' Abram huwa l-istess patt li għadu jonora sal-lum. U waħda mill-affarijiet li għalinna l-mulej huwa illi jibatinna l-għajnuna minn fuq. U jekk inti trid l-għajnuna, inti raġel mara jista' jkun raġel abbużat u ma jitkellimx. Għax jgħidlek ninkiser għax jien raġel mhux suppost niġi pereżempju msawwat whatever. Imma jekk ikun vera Alla li Alla li jara jibatlu l-għajnuna. Mela janserħu qalbna li Alla tagħna mhux Alla li mhux raġel kif qalli dak ir-raġel. Imma Alla tagħna huwa raġel fuq l-irġiel. Huwa Alla nnifsu li l-kreazzjoni għamilha għalina biex ingawduha. U li tagħna ħajja eterna bażla li aħna nażlu l-ibnu fil-ferħ ta' dejjem. Jekk inti għandek il-ferħ, Susan, u jien għandi l-ferħ u intom għandkom il-ferħ, sinjal li għandkom l-Alla. Għax il-mulej jrid li l-ferħ jibda minn hawn, minn dinja. Il-mulej jridna li ngħixu l-ħajja li hu kreana għaliha mhux xi darba. Imma minn dinja u ħa nagħtikom prova tagħha, tridu nagħtikom prova. U darba se narawha fil-kelma Alla. Però qabel ma nagħtikom din il-prova, illum nixtieq nkellimkom fuq kmandament. Ir-raba kmandament illi ma tantx nisimgħu preaches fuqhom li huwa weġġaħ il-missierek u l-ommok. Għaliex għażil dan? Biex nagħtikom prova
li Alla il-ferħ li jridna nkollna minn did-dinja u l-ħajja sabiħa li jridna jkollna minn did-dinja hija minn fuq l-art, mhux meta naslu fil-ġenna. Dal-kmandament weġġaħ il-missierek u l-ommok. Il-kelma weġġaħ bil-Malti, forsi mhux dejjem nifhmuha, tfisser il-kelma bit-Taljan tajt kemm inħobba onora. Meta xi ħadd jagħtik midalja, meta xi ħadd jagħtik tazza għax tkun għamilt xi acquist ta' xi ħaġa sabiħa, jonorawk quddiem is-soċjetà kollha billi jtuk ċertifikat u jtuk il-premju. Mela weġġaħ il-missierek u l-ommok tfisser li aħna irid ikonna, forsi jekk ommok u missierek mejtina, lissa ma jimpurtax xorta l-mulej jara l-qalb, kif il-qalb tiegħek tħares lehom. Il-mulej jgħidilna illi bħalma inti tonora lill-ommok u l-missierek jinnonora lilek. U tant jagħti valur lil dan il-kmandament li nista' ngħidlek li weġġaħ il-missierek u l-ommok huwa kmandament Alla li huwa fin-nofs bejn is-sema u l-art. Għaliex? Għax jiena għattilkom li llum se naraw u minnu. Aħna nafu mill-kelma tal-Alla, marru waqrawha, li waħda mid-deskrizzjoni ħajja sabiħa tiegħu bħala persuna u bħala Alla hu li hu missier. Alla huwa l-missier twajjeb. Alla huwa l-missier tagħna. U bħalma l-missier jagħti jotjiet tajba lill-uliedu jekk ikun f'sensieħ. Għax hawn missierijiet illi jkunu kattivi u abbużivi ma mhux ħanitkellem fuq dawk. Jien qed nitkellem fuq Alla li hu bniedem li huwa intelligenti biżżejjed u li għandu l-imħabba tal-Alla l-uliedu biżżejjed li n-norma hija li l-missier li l-uliedu jħobbhom. L-om li l-ulieda tħobbhom, dik hija n-natura tal-Alla, sewwa. Mela l-mulej flotja tiegħu fil-grazzja tiegħu wara kemm hu twajjeb x'għamel lill-ulied apparti li qed jurihom lilhom fuq innifsu bħala l-missier, tom eżempju tal-omm u l-missier li ħalquhom f'din id-dinja biex bl-imħabba li huma jkunu taw lill-ulied jifhmu u minnu. Għalhekk hija responsabilità kbira l-aħwa tal-ġenituri li lill-uliedna nurhom il-biża' tal-Alla u l-imħabba veru u li nkunu verament unjoni mal-mulej. Għax dik hija responsabilità kbira li jekk inti ma tagħmilix uliedek jistgħu jispiċċaw l-infern minħabba fik. U mhux ta' b'xejn kont qed naqra li fl-infern hemm tfal minn 12 fuq għax 12 il-mulej iġibhom responsabbli qegħdin jinħarqu fl-abissi tal-infern jidaw lill-ommhom u l-missierhom tal-li qatt ma qalulhom fuq Alla, tal-li qatt ma qalulhom li triq kienet Ġesu biex isalvaw, tal-li qatt ma kellmuhom fuq is-sewwa u jisħtuhom sal-lum. Mentri il-mulej narġa' niġi għażbuħija tiegħu u n-natura tiegħu ħelwa xi ġmiel. X'jista' jagħtina aħjar minn hekk mhux biss batilna l-ibnu l-aħwa, imma batilna l-eżempju lil ġenituri tagħna li jekk ħabbewna veru, inti tajt wow kemm hu twajjeb il-mulej. Jiena minn hawnhekk nixtieq nonora qudiemkom stess jekk ikunu qegħdin jismawni irġiel li semgħuna lill-ommi u missieri stess dejjem ngħidilkom. Kieku kelli nfittex ommu missier bħalhom fid-dinja ma kontx insib u dik hija l-onur li nixtieq intihom quddiem Malta kollha ngħidilhom grazzi ta' trobbija sabiħa tajba bil-biża' tal-Alla li tawni għax kieku ma kienux huma jien ngħidilkom żgur hawnhekk m'iniex qiegħda llum. Jien inħobb il-Alla minħabba fihom. Jien inħobb il-Alla minħabba li dejjem rajt il-missieri minn filgħodu bil-bibja f'idu.
Jien inħobb il-Alla minħabba li dejjem rajt l-ommi u missieru jqumu fit-tlieta ta' bil-lejl biex jitolbu fl-imkien mal-aħwa tagħhom fi qbil bejniethom u jsumu. Jiena naf li t-trobbija tiegħi bħala tifla waħdi kienet trobbija ta' biża tal-Alla kbira. Lanqas daqsxejn ta' ċingi ma kienu jħalluni nilbes tgħidu li di tajjeb fis-sajf. Tajjeb. Kien iridni noħroġ bil-komma il-papa anka fis-sajf. Kien jgħid li għax aħna jrid ikonna il-bies onorabbli għal-mulej. U mhux nagħmlu bħad-dinja. Allura jien ma sibtix diffiċli li niġi l-knisja u nilbes onest. Ma kellix għalfej minn bla ħwejjeġ niġi bil-ħwejjeġ għax indorja dejjem bil-ħwejjeġ. U dan l-onur lilhom. Dan huwa Alla tagħna li tagħna l-eżempju naf tal-jaw ġenituri hawnhekk kemm iħobbu lil uliedhom kemm huma ta' eżempju ta' biex l-ulied mhux meta jkunu għadhom żgħar għax sabiħ forsi tgħidli dak il-kmand qiegħed għal meta jkunu għadhom tfal. Weġġaħ il-missierek u n-nomma biex tobdihom għax imbagħad meta toħroġ, meta tiżżewweġ jew tmur rasek u kollok fuq 18-il sena ma jkollokx għalfejn tobdihom iżjed jew tweġġaħhom. No, il-mulej mhux qed jitkellem fuq l-obbedjenza hemm. Min meta jgħidilna f'dan il-kmandament onora jew weġġaħ il-missierek u l-ommok, imma qed jgħidlek biex inti tkompli turihom ir-rispett u l-onur anke meta dawn jikbru fl-età, anke meta jixjieħu, anke meta dawn ma jkunux iżjed jistgħu jkunu utli għalik. Anka meta daw ikunu qegħdin f'wheelchair jew ma jistgħux jitkellmu. Il-mulej jgħidilna onoraw lill-ommok u l-missierek, għamlu magħhom, tuhom l-attenzjoni li huma kienu tawlilek meta kont għadek tifel żgħir. U mhux teħilsu ħafif li tmorru forsi tarawhom xi darba f'xahar għax ikunu f'xi dar tal-anzjani min jaf kemm hawn jismawni. Sewwa? Jew kultant żmien għax ikun il-miliet jew xi okkażjoni tħallilhom fir-reception xi rigal żgħir biex min għalik għamil dmirek magħhom. Għax il-ġenituri tiegħek meta kont żgħira inti mhux rigal żgħir tawk. Għexu għalik. Kienu ta' eżempju għalik. Qed nitkellem sija ġenituri naturali u sija ġenituri adottivi. U għaliex qed ngħidlek għax il-mulej meta jgħidilna weġġaħ il-missierek u l-ommok ifisser tweġġaħ lil dawk kollha l-mikrofon. Tweġġaħ lil dawk kollha li kienu ta' eżempju fit-trobbija tiegħek. U dawk li għamlu dmirhom tajjeb immaterjali kif ħreġtint bħala wilt, dawk mhumiex responsabbli tagħhom. Jekk inti llum il-ġurnata inti satanist bħala tifel u ommok u missierek mexxek fil-biża' tal-Alla, huma mhumiex responsabbli għal dak. Għax il-ġenituri huma responsabbli għal valur li jimmodellaw imma huma qatt responsabbli għal dak li jagħmlu l-ulied. U narġa' niġi lura, anke naqra psikoloġija turik dik aħseb wara common sense. Narġa' niġi lura għall-unur li rridu nagħtu lill-ġenituri tagħna mhux bir-rigali kont qed ngħidilkom biss sabiħ li tagħtih rigal jew tagħtiha rigal, imma bħinek li tqatta' l-ħin magħhom, li turihom li tieħu pjaċir meta inti tarhom, li titkellem magħhom fuq kwalunkwe suġġett li tista' titkellem magħhom. Li titkellem magħhom anke fuq Alla. U jekk huma għadhom mhumiex salvati, tressaqhom għas-salvazzjoni. Jekk hemm xi ħaġa li huma m'għandhomx għarfien tagħha, tielhom. Għax huwa d-dmir tiegħek li l-ewwel ma tmur huwa f'darek u mbagħad immorru l-missjoni mad-dinja kollha. Qatta' ħin magħhom. U rihom li inti mhux biss kuntent bihom, imma inti għandek tant għasi rispett il-kelma, tant inti grazzi mulej, għal dak li għamlu miegħek huma li sal-aħħar nifs tal-ħajja tagħhom tibqa' magħhom tgħidli Marjella ma tafx inti tajt, tkun miżżewweġ, trid tmur għax-xogħol, trid tieħu ħsieb ulied, mela ma nafx ngħid, ulied għandi, miżżewġa jien u ġenituri għandi.
Imma li qed nagħmel enfasi fuq dan għax il-missier tagħna, ċoj Alla tagħna huwa missier, sewwa, u l-mulej tħares minn hemm fuq u qed jara kif inti qed timxi mal-ġenituri tiegħek, relazzjoni personali u mhux tinkwethom. Hawn l-wuliet li jgħidu mal-ġenituri tagħhom, mbagħad jgħidulhom jiġu river of love, mhux hekk? Il-ġenitur l-ewwel irid jara l-eżempju fik, u mbagħad jiġi l-Knisja. Għaw tfal li jidawlhom, għaw tfal li qatt ma jarawhom, ma jħobbuhomx jitkellmu kliem dispreġġattiv fuqhom. Għaw uħud mit-tfal li nafx nara jiena kif ikellmuni fuq il-ġenituri tagħhom jriduhom mejta għax tant għandhom rabja forsi għal xi ħaġa li huma għamlu u forsi laqqas biss huma aware li jagħmluhom dal-oġġett biex iweġġawhom li povri huma, wow to these people, u mbagħad jgħidulek li aħna Kristjani. Wow to these people. Wow, verament. Għax il-mulej għalinna li hemm assoċjatu, issa ħanurikom il-prova li l-mulej ridna ferħanin minn dil-art mhux biss fil-ġenna, hemm assoċjat ma' dan il-kmandament, iftu l-Esodu, jogħġobkom? Reward. Kontu tafu li dan huwa l-uniku kmandament li l-mulej itina u jurina li jekk inti tagħmlu minn dinja ittik ir-rigal. Kontu tafu għadi, ejja narawha. Ara kemm jagħtih importanza l-aħwa. Dan huwa diskors li ftit li xejn smajna fuq u dan il-kmandament nieħduh for granted, veru? Għaliex qed titkellem fuq il-kmandamenti, Marjella llum. Mela Ġesu Kristu meta ġie ma eradikax il-kmandamenti kollha u foka fuq wieħed veru. Ġesu għalinna li kmandament wieħed dak li inħobbu l-Alla b'qalbna kollha u l-aħwa lil xulxin bħalma ħobbu lil nfusna x'hekk għalinna lek ġi. Huwa l-milja ta' dal-kmandament. Għax jekk inti tagħmel bħalma għalinna Ġesu li għandna nagħmlu, dan ħatamlu naturali li tħobb il-ġenituri tiegħek. Ejja mmorru, Esodu. Vers 12. Esodu skużawni, 20 għax ma ttiex. Vers 12. Weġġaħ lil missierek u lil ommok. Isma'u għar-reward, ġejja il-rigal. Sabiex jitkattru jiemek fuq l-art, mhux fis-sema. Lil-mulej Alla tiegħek jagħtik. Ejja nneħħu l-kelma jiemek u minflok nikdbu ħajja. Għax il-jiem tiegħek huma ħajtek. Mela l-mulej jurina li assoċjat ma l-obbedjenza li inti tonora lil ommok u missierek hemm jitkattru jfisser, jikbru, jitwalu. Ikollok f'kelma waħda ħajja twila fuq din l-art. Min jixtieq li kollu ħajja twila fuq din l-art? U ma tmutx prematurely qabel ma tagħmel id-dmir tiegħek li Alla jridek tagħmel. Min? Għaw xi ħadd li jixtieq li jiemu jkunu twal, li l-ħajja tkun twila. Naħseb minnu f'sensih kulħadd jixtieq li jkollu din il-barka ta' ħajja twila. Għalhekk fis-Psalm 91 li nirreċitaw kuljum bl-amment u for granted. Il-mulej jgħidilna illi once li aħna qegħdin taħt il-kenvera tal-oli, waħda mill-affarijiet li jgħidilna u ħajja twila jien inti jkunu rik il-salvazzjoni. Għax jekk inti veru talla, inti taf tħobb. Għax Alla huwa mħabba biss. Mela jekk inti taf tħobb, l-ewwel li ma tħobb, il-min ħatħobb. L-ewwel mu ħatħobb l-Alla. U mbagħad ħatħobb lill-ġenituri tiegħek li huma l-ewwel nies li inti fil-ħajja tiegħek meta tkun għadek żgħir ħafna tiltaqa' magħhom. Tirreċiproka l-imħabba li huma jtuk. Tinnota tfal iż-żgħar kif jagħmlu I love you ma, I love you pa, u kemm il-darba jdumu jgħiduha. U tgħidulhom I love you, jiena wkoll għandhom dak. L-istint naturali li ġej minn Alla. Għalhekk Alla jgħidilna permezz ta' tfal, inħobbkom ma, inħobbkom pa. Allura x'jiġrilu l-bniedem dak il-wilt li ma jibqax iservi l-Alla.
Vera uħut minnhom għax il-ġenituri tagħhom ma urawx l-eżempju, imma uħut minnhom li l-ġenituri urawhom l-eżempju. Tilfu l-ewwel imħabba. Li hija dik l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-ġenituri tagħhom. U wans li tilfu l-ewwel imħabba, daw ħajfittxuha f'sorsi oħra. U fejn ħajfittxuha? Ħajfittxuha fil-ħażen. ħajfittxuha fid-dinja. ħajfittxuha fid-bnedmin li m'għandhomx lil Alla f'qalbhom. U daw minn għalihom li qegħdin isibu l-ferħ. Però sfortunatament imdejqin f'din id-dinja x'lebda bniedem ma jista' jtik il-ferħ li jtik Alla. U mdejqin iżjed fl-abissi tal-infern jekk ma jindmux. Et taraw l-aħwa l-prova, nispera li jurejtilkom ċara x'inhi l-prova, li l-mulej iridna kuntenti minn dil-art. Għax hawnhekk ir-reward li tih il-bniedem li jobdilhom u missiru huwa li jitkatrulu, jitwalulu il-jiem tiegħu fuq l-art. Mela, mhux biss iridna li konna ħajja twila l-aħwa. Imma l-missier iridna jkollna ħajja ferħana, x'kieku x'inhu l-iskop li għajdilna jkollna ħajja twila. Meta jaf li d-dinja ħlif kalvarju ma fiex. Ħlif inġustizzji ma fiex, qed inkun negattiva? Le, qed inkun reali. Għax jekk inħares lejn id-dinja u l-liġijiet li d-dinja qegħdin jagħmlu f'dawk li huma għolin, huma kollha kontra l-ispirtu talla. Mela għaliex il-ħajja f'did-dinja m'għandix ferħ. Għax iżjed kemm għadda żmien id-dinja aktar ħżienet. Tant ħżienet l-aħwa li fejn tista' tasal iżjed milli fil-leġislatura biskuża ta' drittijiet jiddiskutu jiktbulek u jgħaddu liġijiet taqtil. Meta l-kelma tal-Alla hawnhekk ukoll arġgħu morru fejn kont. Għalhekk ureli ma toqtolx x'inftaħt issa l-esodu biex ngħidilkom fuq ir-rispett tal-ġenituri. Wara li jgħidlek jitkatru jimek fuq l-art il-mulej f'Esodu 20:12 Alla tiegħek jagħtik la toqtolx. Għax assoċjat madnub, mhux bissem l-abissi tal-infern, imma assoċjat madnub li inti ma tonorax lill-ommok u l-missierek f'dak li jgħidulek meta jgħidulek kelma ta' ġid u minflok tabdihom tmur ribella u tmur bil-kontra bħal bħan. Il-kelma tal-Alla turina, morru fiċċu u tara hija veru, li fl-infern hemm kastik speċifiku għal min jisfida l-ommu missieru. Bħalma l-mulej tina reward speċifika li tawlinna l-omor f'dil-art, il-mulej jgħidilna wkoll fil-kelma morru fiċċuha, ħalli ngħidilkom il-punti li nixtieq, li dawk li ma jweċħux, li ma jonorawx lill-ommhom u l-missierhom fl-infern iċ-ċawl jiklulhom għajnejhom. Wow. Reward kbir, imma kastig kbir. U jekk il-mulej llum ridni nitkellem fuq l-imħabba tal-missiera lina kollha u li tibda mill-imħabba lejn il-ġenitur u l-om il-missier, jekk hawn xi wħud minn ulied li mhumiex qed jimxu fit-triq li l-ommhom u missierhom qed jgħidulhom bil-ġid li kellmuhom jaqbillek qabel ma jkun tard wisq tindem issa. Għax jekk m'intix se tindem issa min qed jismani fuq il-YouTube li forsi qed fadallu daqsxejn qalb tikka għall-kelma tal-Alla, mhux biex se tmur fl-abissi tal-infern, imma trid li tkun għama għal dejjem għax jiklulek għajnek iċ-ċawl u tinħaraq bla tmiem. Jekk trid dak, ibqa' rebella. Jekk trid dak, ibqa' mur fid-dinja. Jekk trid dak, ibqa' milha ma' nies li jobodok, għax mhux veru jħobbuk. Mid-dar
darba għattilkom fil-women's meeting il-ħin kollu nirrepeti l-istess kristura li huwa misħut il-bniedem li jafda fil-bniedem u mbirek il-bniedem li jafda falla. Nisa, kemm il-darba ngħidilkom din? Għaliex ngħidha? Għax huwa veru. Għax Alla tagħna huwa veru. Alla tagħna huwa reali. Mhux billi għax ma narawx forsi dak li jkun jgħidlek jinżagħżugh u jinfadalli ħajja twila fejn taf ma tiġix aċċident fuqek għax ma jkollokx l-anġli li jipproteġuk u x-xitan isibek hemm eżatt bum kemm hemm nies fl-infern żgħażagħ tfal li wara aċċident sabu ruħhom hemm u ma kinux imwielda mill-ġdid. Għal xi wħud tista' tkun di l-aħħar priedka, l-aħħar kelma li qed jisimgħu fil-ħajja tagħhom għax il-mulej fil-ħniena tiegħu ridni nobdi u ngħaddi din il-kelma sabiħa u ħajja għax iħobb il-kulħadd imma qed ifittex dawk li jagħtuh widen. Amen? Halleluja. Billi r-riħ ma narawx l-aħwa. Ma jfissirx li ma jeżistix. Għajduli, meta mmur nimxi fil-ħodu, kmieni, in-nies bil-kemm ikunu għadu għamu. Fl-arajjex dem ngħidilkom tan-naħat tal-mellieħa li tant inħobb u dik l-arti jambirka skemm nitlob għaliha kuljum. Meta nkun qed infittex wiċċ il-mulej għax il-mulej jara min qed ifittex wiċċu u nfaħħar l-Alla fil-ħodijiet. Ġieli fis-sajf ta' dan iż-żmien anka jekk ikun fis-6:30 is-7 ta' filgħodu, forsi tajli mhux kmieni ħafna, imma anka ġieli jkun il-5:30 is-6, taf li sħana tħossha xorta. Is-sħana ta' Malta tant hija qawwija u penetranti u l-post huwa anka mdus li anka jekk toħroġ kmieni biex ix-xemx ma taħarqekx, tħossha xorta sħana meta tmur timxi. U meta nkun qed nimxi bil-fliexkun tal-ilma fidi ħanixrob mal-mulej u l-mulej jurini li hu bħal dak l-ilma tal-ħajja li mingħajru laqqas biss nista' nimxi għax naqta' nifsi. Irrid nixrob bħal meta bniedem imur għall-isports, irrid jixrob biex ikollu s-saħħa biex ikollu l-enerġija. Li meta nkun qiegħda nimxi l-aħwa, x'in tgħaddi daqsxejn bħal ħissa hekk għall-erwieħ dal-fan. X'in tgħaddi daqsxejn ta' ziffa fil-ħodu ngħid xi pjaċir. Grazzi mulej, għax din iż-żiffa li ittini il-boost li għandi bżonn bħal meta qisu xi ħadd jimbuttak il-qudiem biex jekk inkun tiela xi tela. Għax il-mulek jgħidilna, where does my help comes? My help comes, I go to the hills and I search his face. Inkun għaddejja xi tela u tgħaddi xi żiffa. Jarba minnhom niftakar lu xi pjaċir mulej. Din naqra żiffa kemm għamlet li differenza dal-għodu. U fl-ispirtu tiegħi tafu l-innax tiegħi jisimgħu leħni, ħassejt leħen li qalli dik iż-żiffa hija jien. Mur ngħidilhom li jien iż-żiffa tal-ħajja tagħhom. Mur ngħidilhom li mingħajri ma jistgħux jieħdu nifs. Mur ngħidilhom li mingħajri ma jistgħux jimxu l-qudiem. Mur ngħidilhom li mingħajri m'għandhomx ħajja. U mur ngħidilhom li mingħajri m'għandhomx jum ieħor. Għax jista' jiġi l-għadu tagħhom u jiblaħħom ħajja bħalma jagħmel serb jibna bniedem ħaj. Għalhekk ejja napprezzaw għaż-żiffa l-aħwa. Mhux in-naturali biss li ħalaq għall-mulej għalina kemm iħobbna. Ħaseb għal kollox biex anke meta nkunu fis-sajf kultant ikun hemm daqsxejn żiffa. Mur ngħidilhom li jibdew iħarsu lejn il-kwiekeb bil-lejl u jħarsu lejn is-sema sabiħa u l-qamar u x-xemx fil-ħodu tiela. Mur ngħidilhom li dik il-kreazzjoni għamilta jien. Li qed jieħduni for granted għax qed jaħsbu li x-xemx ħadd titla' ta' kuljum għax hekk imdorrijin. Mur ngħidilhom biex ma jaħdunix for granted. Għax jiena l-missier li ħlaqt kollox għalihom biex ikunu kuntenti f'did-dinja. U mbagħad
Għajjejt ftit. Speċjalment jekk titla' tela. U poġġejt bil-qiegħda. Għattisa kien hemm bank tal-injam. U poġġejt bil-qiegħda kien hemm ħadd fil-ħemda. Mhux tal-lejl, fil-ħemda tal-jum. Bħalissa kwiet perfett kien hemm. U nolli rasi. U nara li kont qiegħda bil-qiegħda taħt siġra tal-banana. Ġili rajtuha siġra tal-banana nqud bananek, no dik il-palma hekk sabiħa li tagħtik id-del fix-xemx għax ix-xemx li titla' mhux ħażin imbagħad. U ħaristek kemm sabiħa dik il-palma titin id-del. Ħatitqu. Imma l-ispirtu talla li jgħix ġo fina u ħelu. U jkellimna isna tfażar. U ħassejtu jgħidli min irid jitħaq bija jista' jitħaq kemm irid, imma ma jafx l-ispirtu talla. Qed tara dik il-banana, qed tara dik is-siġra. Dik meta ħlaqta jien binti. Ħlaqta biħsieb li min jikola ikollu kważi in-nutrimenti kollha li għandu bżonna l-ġurnata għax jiena ħsibt għalihom. U smajtu jgħidli fiha l-vitamina C li tant importanti u jien hemmhekk kont konferma li hu l-mulej tkellimni tgħidli għaliex. Għax jien bħala bela, skużawni mara ordinarja li jien persuna qatt ma assoċjajt il-banana mal-vitamina C. Jien għalija vitamina C l-arinġa. Jien inħobba ħafna t-toma tal-banana, pero konna assoċja ma kollox li fil-vitamina C. U meta smajtu jgħidli fiha ħafna nutrimenti u fost oħrajn il-vitamina C li tant hija bżonn juża s-saħħa tal-bniedem. Għatlu jiena jien qed nisma' dan, mhux għatlu mulej, għatlu dan int. U hemmhekk hemmnuni ngħidilkom xalt il-mobile, għax ma ħobbx nixal il-mobile meta nkun mal-mulej. Ħanara kux qed newden. Jo veru. Nidħol fil-Google u niklikja banana. Fej tasal fil-ħajja. U bdejt naqra fuq il-benefiċċji tal-banana. U l-ewwel ħaġa rajt tistgħu tmorru l-Google, rich in vitamin C. Alleluja, għat mela mhux jien. U ħafna affarijiet oħra. And kif qal il-Google ukoll, fiha ħafna minn nutrimenti, kważi nofs minn nutrimenti kollha li għandna bżonn f'ġurnata biex ngħixu healthy. Wow. Għalhekk jgħidulek tikol banana forsi jew tieħu tuffiħa u tieħu bajda daw tal-missjoni għalmenu jkollhom dawk ikun għalihom biżejjed li jkampaw. U aħna ra kemm niklu żejjed u nitfgħu fl-istonku minn kollox banana dak nibda biha. Għatlu għaffirli mulej. Kemm inħobbu li kell. Tin il-grazzja biex ma nħobbux da sekk. Pero ma ħax għalih ta' għax tbissem. U ħapjaċir li nħobb dak li hu krea. Għax tiġi mill-ispirtu talla. Id-dinja trid iddieti. Id-dinja biex kun arenga. Imma l-mulej, mhux dawk l-affarijiet jara, il-mulej jara l-qalb. Minu il-mulej? Qed nara li fadalli biss 8 minuti. Għax taħtom in-noti. Għadni ma bdejtx. Imma se naqralkom ħaġa waħda u nikkonkludi biha. Xejn b'kombinazzjoni l-aħwa. U meta bdejt nisma' fl-ispirtu tiegħi lil mulej rid ifakkarna u minnu bħala kelma li għandi ngħaddilkom teġi oħt minn hawn.
U t-tieni fidejja poeżija li kiteb ir-raġel tagħha li qiegħed biex jekk jiena nħoss fl-ispirtu tiegħi li għandi naqra għal benefiċċju tal-Knisja naqrajilkom. U għattili viva, thank you. Immur biex nara il-poeżija fiex tikkonsisti u nsib li t-titlu tagħha min kitiba spirat mill-Ispirtu talla huwa ifakkarni minnu. Ifakkarni minnu. Kombinazzjoni taħsbu di. Ħanqarħilkom. X'ħajfakkarna l-mulej? F'nofsa lejl jikteb l-awtur, ninżel għal-kubtejja. Ek nagħmel f'dan il-ħin. Nitlob il-mulej għal-maħfra tiegħu għax qudiemu kollox imil. Qed nara wiet li kaxkar, nibża li snitla fit-triq. Waħdi mhux se jirnexxieli. Mulej, lili, int, hu ħsieb. U għalli biex niftakar min xixlili kien salvani. Għax ma tħares ħarsa madwarek u żgur ħdejk int se tarani. Kull darba li tlabtni jew saqsejtni mhux dejjem tajtek tiegħek il-bżonn. Allura għala qed tiddubita minni. Jien kemti mhux dejjem inżomm. Ma tafx li mxejt fuq l-ilma, ikkalmajt baħar irrabjat, ikkalmajt ir-riħ u dan obda u ġibtlek iskiet. Anki serħan meta konti frustrat, niġri ġejt biex lilek insalva. Meta smajtek issejjaħli għal providenza. Ma ġembek spiss inkun jien biex nurik tiegħi l-eżistenza. Forsi ma ħallejtx il-ġenna minħabba dnubietek. Kelli mmut. Fittixtek sakemm sibtek. Nibqa' nagħmel dan jum wara jum. Forsi ma provdejtlekx ikel fuq il-mejda. Anke meta waslu l-kontijiet, meta l-uġieħ kissirlek ġismek, il-fejqan batlek minnu fih. Meta nibdew nitilqu l-ferħ tagħna, ħajjitna ssir ħajja ta' dwejja. Iżda Ġesu miet biex lili ħelisni ġab li t-tama u biex lili ifejjaq. Taħsbu li kombinazzjoni din il-poeżija. Hawnhekk l-aħwa qed naraw min hu l-mulej. Illum il-mulej tkellem. U għalinna anke permezz ta' din il-poeżija li hu dak li jipprovdi, li hu dak li salvana, li hu dak li ħdejjem ħdejna u dak li tina kollox fil-bżonn. Dak li jżomm dejjem kemtu. U għalhekk kantajna llum anke b'dik id-diska tant ħelwa. Covenant keeping God. Għax huwa veru l-Alla tal-patt. L-Alla tal-patt lil poplu tiegħu biss. Darba minnhom naf li l-mulej ċanfar il-xi ħadd li kienet jitkellem fuq il-patt Alla u jifraħ għal-baħnan. U beda jieħu pjaċir għax Alla u Alla tal-patt. U taf kif ċanfru l-mulej. U qallu, kif tista' tifraħ bil-patt tiegħi u titkellem fuq il-patt tiegħi meta inti lili m'intix tobdini. U għalhekk hawn ħafna nies li qed jifirħu qed iċċabċbu li se mmorru l-ġenna u se jiġi għalina u mhux qegħdin fl-obbedjenza.
U l-mulej jgħidilna li da kollu ntijulek il-protezzjoni, il-providenza, rajna l-anġli, jimmakom kreajt kollox għalina nkun ħin kollu miegħek fil-bżonn, natik il-fejqan, natik li trid. Basta tobdini. Minu l-eżempju ta' dan fuq l-art? Mhux hekk jagħmlu l-ġenituri. Mhux hekk jgħidulhom l-tfal. Iva nixtrijulek dak li inti tixtieq. Namilulek dak li inti trid, kollox natik ibni. Imma ħaġa waħda rrid minnek, li inti tobdini. U dak il-missier lill-ibnu jew l-om lill-bina jgħidlu dik il-kondizzjoni għax jobodu jew joboda. No. Dik il-kondizzjoni jagħmilha għax jaf li hu taġit għalih qed tisimgħu l-aħwa. Allura gwaj għal dak il-persuna li ma jifhimx. Anke jekk forsi ma rax l-eżempju tal-ġenitur ma jimpurtax, jew ira grifex ma jimpurtax. Alla tagħna mhuwiex Alla ta' grifex, Alla tagħna u Alla ta' ordni u tibbażax laqqas fuq l-eżempju tal-ġenituri tiegħek biex tkun taf Alla min hu. Tgħidu li tikkontradixxi lil nifsek issa mar, laqqas xejn. Jien għattilkom li l-ġenituri tal-art huma l-aktar dawk li jkunu iħobbuk li qarbu għall-imħabba tal-mulej. Però ma għattilkomx li huma l-eżempju assolut. L-eżempju assolut ta' Alla huwa Ġesu Kristu. Għalhekk meta qalinna jiena u missieri ħaġa waħda, meta aħna nimxu bħalu fl-ubbidjenza, inħobbu lill-oħrajn kieku taf kemm ktibt skritturi u kemm għajjejt biex ma tajtilkom l-ebda waħda minnhom. Skritturi biex juruna kemm twajjeb il-mulej. Skritturi ta' fejqan li kull fejn kien imur kien jitħassar u kien ifejjaq. Kull fejn kien imur meta kien isib xi ħadd li għandu fidi jgħidlu l-fidi tiegħek. Salvatek. Mhux fejqitek, salvatek. Għax hu mhux biss ifejjaq imma salvatur. Nubietek maħfura. Minu dak li jaffer id-nubiet. Ant min irridu mmorru. Ant min irridu mmorru. U peress li qed nara li sar id-disa, mhux se nikkwotalkom l-ebda kwotazzjoni oħra. U hawnhekk għandi l-materjal għan next one meta l-mulej iridna illi nagħmluha. U naħseb wasal iż-żmien li l-mulej tagħna li huwa il-ħajja u li huwa il-qawmien nagħmlu ndiema verament minn qalb illum għax tista' tkun l-aħħar ġurnata tagħna. Talli aħna ma ħares lejn il-mulej b'dik il-lenti li nafuh li hu imħabba assoluta, li hu missier twajjeb, li hu s-salvatur, li hu dak li jkummana fil-bżonn u anke mhux fil-bżonn. Dak li jistennina biex inqattaw relazzjoni personali miegħu għax inti meta tkun taf l-ispirtu tiegħu. Grazzi tal-li qed tfakkari li mulej Ġesu għax li biex infakkarhom li għalkemm aħna għandna ġisem u l-ġisem iħoss. Aħna maħniex il-ġisem. Aħna għandna ruħ kif smajna kemm il-darba f'ħafna preachers u għandna wkoll spirtu. U aħna l-ispirtu. Allura jekk aħna l-ispirtu għax l-ispirtu jgħix għal dejjem, mhux bil-ħsieb irridu naħsbu u rridu nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna. Mhux bil-feelings tagħna rridu nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna. Ma mhux knisja offendini ċiku. Imma bil-ispirtu talla li jgħalmek għax huwa teacher u li jgħidlek kif għandek tippliżja toġob lil missier. Bħalma dak it-tifel żgħir irid jitgħallem kif għandu joġob lill-ommu u l-missieru għax qed jgħidulu għal-ġid. Għalhekk id-deċiżjonijiet tagħna l-mulej ħassejtu jurini
m'għandhomx jiġu mill-ġisem u lanqas mis-soul, imma għandhom jiġu mill-ispirtu li hija l-kuxjenza tagħna, li l-kuxjenza tagħna tallimna permezz tal-Ispirtu Talla it-tajjeb mill-ħażin. U mbagħad jekk ikollna xi dubju, importanti nikkonsultaw id-dizzjonarju tagħna li huwa l-kelma Talla, il-mulej x'jgħid f'dik ċirkostanza. Għalhekk għandna bżonn nindmu meta minflok il-konsolent tagħna ħallejna li jkun l-Ispirtu Talla, il-counselor tagħna, minflok ħallejna il-kelma Talla tmexxina, ħallejna moħħna imexxina u s-sentimenti tagħna. Għal dak irridu nindmu wkoll. Għax il-kelma Talla turina li rridu nkunu mwilda mill-ġdid. U jekk nkunu mwilda mill-ġdid biss fejn impoġġu l-Ġesu bħala sidna nistgħu nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna bl-Ispirtu. Għax jekk ma tkunx imwieled mill-ġdid, tkun sempliċiment inti bniedem normali fid-dinja, id-deċiżjonijiet li ħatieħu ħajkunu minn rasek, minn saqajk, minn kunjata, sewwa minn pariri ħżiena u minn dak li jidhirlek int, is-sentimenti. Lesti li nagħmlu ndima veru illum? Lesti li l-mulej ngħidulu tista' tagħmilli baxxa ħafna l-mużika holy. Qawwa tiegħi kif għandna miktub fis-Salm 59:59 vers 10. Qawwa tiegħi jiena lilek l-istenna għax int Alla fortizza tiegħi. Lesta li ngħidu ilu di li għalkemm illum ma tkellimx fuq il-fortizza, jiena għattilkom li Alla tagħna huwa Alla stabbli ta' ordni. U għalhekk ejja nagħmlu l-indima flimkien. Jekk tridu u mhux bil-fors, għax il-mulej ħallina liberi, il-mulej tagħna mhuwiex ħakkiem, il-mulej tagħna ma jitfaħniex f'ħabs jew jġanna bil-fors, imma l-mulej tagħna bħal ġenituri jissuġġerina imma mbagħad iħallu f'idejna. U għalhekk mulej Ġesu nixtieq nirringrazzjak tal-aħħar kelma żgħira li poġġejt li f'qalbi u ngħaddilhom. Il-mulej jridna li nippreparaw ruħna bħalma rajna fil-video għal-midja biqdusija. Għax il-mulej tagħna huwa qadis. Il-mulej tiegħi tagħna huwa holy, kif qed nisimgħu fil-background din il-mużika. Għalhekk we worship him. Jistħoqlu li nadurawh lilu biss, nonoraw il-ġenituri, imma naduraw lilu biss. Kif ħan nippreparaw ruħna l-dusija? Il-mulej qal il-profeta tiegħu riċentement, nħobb nisma' dal-profeta jitkellem. Din is-sena 2021 fil-waqt li d-dinja qiegħda tissielet bil-viruses, bil-mart u b'affarijiet naturali. Jien l-Ispirtu Talla qed nissielet biex in-nies tiegħi ikunu qaddisa qudiemi. Għax għalija dak l-importanti, mhux l-affarijiet tad-dinja. Il-mulej qallu li din hija s-sena ta' qdusija. U s-sena d-dieħla semmija s-sena tal-viżitazzjoni. Mhux qed ngħidilkom li ġej is-sena d-dieħla, jekk jogħġobkom, tifhmunix ħażin, għax ħadd ma jaf il-ħin u s-sija. Lanqas Ġesu stess hemm miktub fil-kelma ma jaf. Imma l-fatt li dal-profeta l-mulej qallu dis-sena hija s-sena ta' qdusija biex in-nies tiegħi jippreparaw għal-miġja tiegħi. Imma s-sena d-dieħla hija s-sena tal-viżitazzjoni jfisser li s-sena d-dieħla l-mulej li n-nies tiegħu se jżurhom bl-ispirtu tiegħu, mhux letteralment, bl-ispirtu tiegħu b'mod li qatt ma rajna qabel. Tridu għad il-viżitazzjoni tal-Ispirtu Salla. Mela nippreparaw ruħna minn dis-sena. For the Lord is holy. Nkunu bħalu, nafuh u narfuh. U ma naħsbux li hu xi ħaġa li mhuwiex.
Mulej Ġessu l-kelma tiegħek għaddejta. U bdejtek missier. U nirringrazzjak li smajtni meta tlabtek biex lajnejn spirituali tal-aħwa qudiemi u dawk li qed jisimgħu. U l-widnejn spirituali ta' dawn l-aħwa fil-Knisja u dawk li qegħdin jisimgħu minn YouTube ikunu miftuħa beraħ għal kelma ħajja u qaddisa tiegħek. Mulej nixtieq nirringrazzjak ta' kemm inti twajjeb. Li għadek tistennina l-arusa tiegħek biex titqaddes ħatkun lesta lik għal-miġja tiegħek. Żur Mulej Ġessu lil kull wieħed u waħda minn dawn l-aħwa li għandi qudiemi. B'qawwa li ma bħala Mulej. Bil-qawwa tiegħek għax inti Alla sopranatural. Mhix bil-qawwa naturali, imma bl-ispirtu tiegħek. U għejnhom biex jarfu li kull ħaġa li jagħmlu fil-ħajja tagħhom qatt ma jagħmluha bil-ħila tagħhom. Imma kull nifs u kull akkwist li nagħmlu nirrikonoxxu lilek u nkunu grati lejk tal-li tajtna dan id-don, tal-li tajtna dawn it-talenti, tal-li tajtna dik l-imħabba għall-aħwa u għalik kif għattinna int. Nixtieq nirringrazzjak Mulej Ġessu tal-li inti s-salvatur tagħna, battinna libnek. Nixtieq nirringrazzjak Mulej Ġessu tal-li inti l-provider tagħna, kull ħaġa li għadni, finanzi u affarijiet oħra ġejjin minnek. Jekk ma ssib il-ħadd Sinjur li jkun grat lejk Mulej. Inkun grata jien u nkunu grati aħna Mulej. Għal dak li inti għamilt magħna, għal dak li tajtna, għal familji tagħna, għal uliedna, tal-li poġġejt fil-qalb tagħna l-aċċ u l-ġuħ għalik biex tant nieħdu pjaċir nisimgħu il-kelma ħajja tiegħek li tinżdilna bħal balzmu Mulej, bħal għasel u duwa għall-ispirtu tagħna. Nirringrazzjak Mulej Ġessu tal-li inti dejjem magħna. Anke meta ma nħossukx li tkun magħna u ma narawx bajnejna tkun magħna, għax dik il-weda tiegħek għax inti Alla tal-patt. U għafrinna Mulej Ġessu ta' kemm il-darba ma rajnikx f'dik il-lenti. Ta' kemm il-darba ddubitajna fik, Sinjur. Ta' kemm il-darba ma rafnikx u ħsibna li inti kollox kontra ta' dak li int. Mulej Ġessu nitolbok taħfer il dak ir-raġel li kellimni fir-restorant Mulej. Għax veru ma jaf x'inhu jgħid. U nitolbok mill-qiegħda ta' qalbi flimkien ma' dawn l-aħwa Mulej. Talb corporate hemm iktar saħħa x'qegħdin flimkien. Li dak il-ktieb li jienu l-pastor tajnieh tal-weda ta' Kristu jaqrah. Jifmu. Jagħti ħajtu għalik. Għax inti anke persuna waħda tlaqtilna ċkollha. Inti taf x'ismu Mulej Ġessu. Inti taf min hu Mulej. Ibatlu issa f'qalbu. Id-desiderju, desire li jaqbad dak il-ktieb jekk għadu ma qraħx. U jiftħu. U jifmu qabel ma jkun tard wisq għalih. Li hu jirrappreżenta d-dinja Mulej. Tina l-grazzja Lord Jesus. Li nqasmu kemm nifilħu minn kodba bħal dawk Mulej. Ħalli n-nies li ma jarfukx u ma jafux int min int. Isiru jafu int min int. Għafrinna missier. Kemm il-darba ma rajnikx bħala missier. Għax forsi ħarisna lejn persuni li kienu missirijiet abbużivi u ħsibna li huma bħalek.
Uri l-laħwa li inti raġel fuq l-irġiel u mhux bil-kontra. Alla ħaj. Il-qawwa tagħna, il-fortizza tagħna, l-ankra tagħna, l-istandard tagħna li miegħu nistgħu nżommu u ma jitħarrek qatt. Għafrinna mulej, kemm il-darba ddubitajna fik fuq l-eżistenza tiegħek. U tina l-grazzja li nsiru narfuk u nafuk mod intimu li tkellimna kuljum personali fuq affarijiet kwotidjani tal-ħajja mulej. Għax ma' xejn jisbaħ minn hekk. Meta tkun f'dik l-intimità u f'dik il-preżenza ma tkunx trid tibqa' żjed fid-dinja. Għax aħna ma ħlaqniex għal din-dinja. Aħna nħlaqna biex nkunu miegħu. U meta tlabtek biex nkun miegħek mulej Ġesu inti stess għadli mhux għalissa, smajtek. Għad għandek ix-xogħol x'tagħmel. U bl-istess mod kif qal li ninsab żgur li qed jgħid lilkom illum. Mxur li tixtiequ li tkunu fl-eternità fl-imħabba, fl-euforija. Ma mhux għalissa, mulej jgħid. Għax fadlilkom ħafna x'tagħmlu għalih. Tridu tkun id-dawl veru ta' d-dinja fid-dlam qabel ma jiġi jum. U jekk jonqsilkom il-kuraġġ li tmorru tevanġelizzaw għax għalikom abbastanza li tiġu ġast il-Knisja, tisimgħu il-kelma talla tagħmlu dmirkom u titilqu d-dar, għamlu kuraġġ. Tistgħux turu wiċċkom quddiem il-kamera. Tajdux jien il-mulej lilek ħalaq għal da żmien. U jekk aħna qegħdin f'dan iż-żmien 2021, inti you are the candle qed nisma' l-mulej jgħid. Inti l-fjamma li qed tixal for 2021. Biex jaraw id-dawl min qiegħed fid-dlam. Jekk ma tixalhomx inti dik il-fjamma, kif se jaraw ta' madwarek? Int biss għandek what it takes biex tixala l-fjamma. Għax l-Ispirtu talla jgħammer fik. L-Ispirtu talla huwa dawl. U jekk inti għandek il-lampa int biss tista' tixala ma ta' madwarek li m'għandhomx il-lampa. U ħadd iżjed għalhekk ixala. Għax jekk ma tixalix issa l-mulej jurini, inti tkun responsabbli għal dawk in-nies kollha li jmorru fl-abissi tal-infern għax ma jkunux raw minħabba fik. Għamlu kuraġġ il-mulej jgħidilkom. Jien smajta l-indiema tiegħek. Jiena naf li m'intix perfett. Kieku kien hemm xi ħadd perfett ma kontx nibgħat il-Ġesu Kristu lill-libni. Ma jekk għandek indima pura u ġenwina vera fil-qalb li veru m'intix lest li tarġa' tiddubita fija u ma tarafnix bħala s-sitt tiegħek u jien min jien, allura iva lilek irid nuża. Għamel il-kuraġġ. Qed nitkellem għal xi ħadd partikolari hawnhekk li ilu ħafna jaħsibha. Għamel il-kuraġġ. Għax l-Ispirtu talla huwa spirtu ta' kuraġġ bħal dik iż-żiffa li tmexxik il qudiem. Now is the time. Tina lajnuna mulej Ġesu biex vera nimxu fil-qdusija tiegħek mulej. Għax int qaddis. Tina grazzja mulej Ġesu biex nidħlu fil-Holy of Holies bħal ma kien jidħol l-qassis il-kbir fl-Antik Testament biex jirċievi minn għandek. U kif għattilhom fil-Women's Meeting narġa' ngħidilhom lilkom l-irġiel ukoll. Dak iż-żmien ma kellhom il-ħadd ħli fil-profeti, l-qassisin u r-rejiet biex jaddulhom l-Ispirtu talla u d-deċiżjonijiet imma llum. Aħna ġo qalbna
Għanna l-Ispirtu kollha l-Kristjani kollha tilhom. Għalhekk xorti għandna li m'għandniex għalfejn immorru għand ir-Re u nagħmlu l-appuntament. Għax ir-Re tar-Re jitgħix fina. Wow, xi grazzja. Imma din tkun revelazzjoni aħwa. Għax min ma jaf x'inhu jgħid di x'inhi. Mintom tifmuni. Għax kif qal Kristu lil-dixxipli tiegħu, intom tifmuni. Id-dinja ma tifmunix. Immintom iva. Għax għandkom l-Ispirtu tiegħi. Jien ġejt biex nagħtikom il-paċi. Esperjenzaw għal aħwad il-paċi. Għal dawk li għadhom laqqas bdew jgħixu. Għax jgħixu l-ħajja tagħhom biss u mhux mal-mulej. Għexuha, and you will see. Li lanqas hemm paragun li tgħix il-ħajja tiegħek waħdek kif taħseb int u kif trid int u tgħixha kuljum ma' Kristu. Ma l-Ispirtu talla bonġu missier. Igwidani int f'dan l-jum. Fejn trid nimmur illum? X'għandi nagħmel? Grazzi tal-ikkel ta' kuljum, grazzi tal-providenza. Ma' min se tlaqqani llum? Aħseb dejjem minn qabel, jekk għandek xi appuntament, jekk se tmur tagħmel xarek, jekk se tmur tagħmel id-dwiefer or whatever. Aħseb minn qabel, kun żgur li għandek il-materjal fuqek, il-kelma tal-Alla u anke xi kod boħra li tista' tgħaddilhom. Ħalli dawk li qegħdin hemmhekk, terapisti jew min għandek quddiemek, jisma' u jirċievi waqt li qed jagħmellek xi trattament. Aħsbu in advance. L-Ispirtu talla jurik x'għandek tagħmel. U taraw id-differenza. Nixtieqkom tesperjenzaw l-aħwa. Mhux kull minnu fil-Knisja qed jesperjenza il-ħajja libera f'Kristu. Qed jisma' ma mhux kulħadd qed jgħixha. Trajet, duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulejjajt. Bija bdejt, bija spiċċajt. Ġesu. Inkantawlu ngħidulu li hu vera holy. U nirringrazzjaw tal-lum. Mulej Ġesu għajdu warajja. Għajdu warajja, mulej Ġesu. Nindem mill-iħnet ta' qalbi. Ta' kemm il-darba. Ma poġġejtekx l-ewwel fil-ħajja tiegħi. Ta' kemm iddubitajt fik. U ma kontx naf int min int. Illum niddeċiedi li veru impoġġik is-sit tiegħi. Mhux bil-fom. Imma bl-emil, li ngħix għalik kuljum, li naħseb fik kuljum, li ma tgħaddix minuta li inti ma tkunx qiegħed fi ħsiebi mulej. Bħalma tfajla ma tgħaddix minuta li ma tkunx fi ħsieb l-arus tagħha. Grazzi Ġesu tal-lum, il-kelma tiegħek smajta. Aħfir li mulej Ġesu, nroxx id-dem ta' Kristu fuqi. U nirringrazzjak li ebdar ma msawra kontra tiegħi min issa l-qudiem ma tirnexxi f'isem Ġesu Kristu għax poġġejt vera lilek sidi u alla loli. Għax inti jistoqlok li tkun infaħħar u min issa nixtieq nadurak u nfaħrek kuljum sal-eternità biex nurik l-apprezzament ta' int min int. Alla li hu u grazzi missier tal-li fakkartni għal darbohra int min int. Dan nitlob f'isem Ġesu Kristu, amen u alleluja. L-aħwa tal-YouTube, il-kelma talla tajdinna li daw kollha li huma mwildin mill-ġdid, jiġifieri jagħmlu d-dikjarazzjoni li jemnu li Ġesu Kristu huwa bin Alla l-ħaj tagħhom hija salvazzjoni u mhux biss jemnu biss imma jpoġġu is-sib tagħhom. Ejjew ħadd isimgħu il-kelma talla. Biħġara friska kif inhi miktuba. Ejjew ħadd isimgħu il-kelma. Ħalli dduqu verament u taraw kemm hu twajjeb dan missier. Le mhuwiex dak l-Alla li inti personali taħseb li hu. Mhuwiex dak l-Alla li sawtek permezz ta' missierek. Inti li qed tismani bħalissa, met nara xi ħadd tifel għadu żgħir fl-ispirtu tiegħi li kemm il-darba ssawwat mingħand missierek. Le, Alla mhuwiex dak li qed iswat. Alla dak li jindukrak, Alla dak li ħobbok,
U jekk qed tistaqsini bħalissa fejn kien Alla miegħi meta kont qed niġi nsawwat. Miegħek għax jara kollox. U għalhekk għażlek illum biex issir taf int minnu u minnu ħalli ma tintilifx u jagħtik il-glorja tal-ġenna. L-aħwa tal-YouTube insellmilkom u b'mod partikolari l-pastor għalli biex ngħidilkom li għada se tkun service speċjali, għada għandna service flaxta ta' filgħodu bħalma jkollna s-soltu ma se jkun speċjali. U għalhekk ejjew mhux se ngħidilkom kif ħajkun speċjali ma ejjew u taraw xi ġmiel il-preżenza t'Alla, x'differenza mid-dinja.